Il-Bank Malti għall-Iżvilupp, l-MDB, nida strument finanzjarju ġdid bl-isem ta' Student Assist, fejn lan tiegħu u li appoġġja lill-istudenti li jridu jkomplu jistudjaw f'edukazzjoni għolja u speċjalizzata f'Malta jew barra minn Malta. B'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Fondi Ewropej, din l-inizjattiva hi possibbli b'allokazzjoni ta' 1.5 miljun euro li l-MDB ħaddem f'6.25 miljun euro u joffrihom f'inizjattivi finanzjarji flimkien mal-banek kummerċjali msieħba l-APS u l-Bank of Valletta. Permezz ta' Student Assist, studenti jistgħu jibbenefikaw minn self sa' massimu ta' 100,000 euro biex jkopru spejjeż eliġibbli relatati mal-edukazzjoni, inkluż ħlasijiet tal-korsijiet infushom u spejjeż ta' akkomodazzjoni, għejxien u vjaġġar. Is-self huwa disponibbli għal korsijiet kollha minn level 5 sa level 8, kif ukoll ċertifikati u kwalifiċi rikonoxxuti internazzjonalment. Din l-inizjattiva toffri wkoll sussidji ta' rata tal-imaxxi finanzjat minn grant li jkopri l-imax li jinġabar matul il-perjodu tal-istudju u għal sena addizzjonali wara tlestija tal-istudju. Dan biex l-istudenti ma jġorru ebda pis finanzjarju waqt li jkunu qed jistudjaw. Iċ-chairman tal-MDB, Leo Brinkat, saħaq li l-bank qed tagħti s-seta liż-żgħażagħ biex ikunu protagonisti fil-kompetittività ta' pajjiżna. Permezz ta' Student Assist mhux biss qegħdin ngħidu skema imma qegħdin nintroduċu fis-suq xi ħaġa li hija aċċessibbli għal familji kollha irrispettivament mill-mezzi finanzjarji tagħhom. U bekk qed inwessaw l-orizzonti għal kull min jista' jibbenefika minn dawn l-opportunitajiet mhux sempliċement biex jiggradwa, biex jispeċjalizza. Xi ħaġa hija meħtieġa ħafna biex pajjiżna jagħmel il-qabża fil-kwalità. Il-ftehim uffiċjali ġie ffirmat mill-Kap Eżekuttiv tal-APS Bank, Marcel Kassar, il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta, Kenneth Farrugia, u l-Kap Eżekuttiv tal-MDB, Alison Mikallef, fil-preżenza tal-Ministru għall-Finanzi, Clyde Caruana.